Frakas sħiħ, paniku kbir, storbju, biki, ajjat u dmija. Hija din it-testimonjanza li tat tabib Jonathan Joslin waqt li quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud komplew il-proċeduri kontra s-sewwieq Charles D'Amato ta' 27 sena minn Ħal Qormi u l-erba' diretturi li kienu jimpjegawh b'rabta mal-inċident tad-double decker li seħħ fiż-Żurrieq fl-2018. Waqt li fil-qorti komplet il-kompilazzjoni ġie żvelat kif dakinhar ta' traċedja kellhom imorru aktar minn tim mediku wieħed fil-post tal-inċident biex jagħtu l-ewwel għajnuna. Jonathan Joslin qal li l-ewwel xena li ra kienet ta' nies jibku u jgħidu f'konfużjoni assoluta. L-inċident seħħ fid-9 ta' April tal-2018 wara li xarabank tat-turisti kien laqat zokk ta' siġra b'riżultat li kienu mietu Spanjola u Belġjan. Irriżulta wkoll li meta sar test tal-breathalyzer fuq ix-xufier tad-double decker li kien involut f'dan l-inċident u ma ttestjax pożittiv għax-xorb. Dan ħareġ mix-xhieda li tal-ispettur Pier Guido Saliba. L-ispettur li kien jaħdem mas-sezzjoni ta' traffiku spjega kif kien sar test tal-alkoħol fuq ix-xufier u ħareġ li kien clean.